Il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici ħabbar li b'mod immedjat daħlet fis-seħħ l-iskema Temp 25+ li se tkun qed tiffaċilita l-proċess biex familji sidin ta' residenzi jifdu ċens temporanju li għandhom mal-Awtorità tal-Artijiet. Din l-iskema hi purament applikabbli għal residenzi u teskludi proprjetajiet kummerċjali. Bonnici qal li l-iskema kienet riżultat ta' ħidma kollettiva bejn il-Ministeru u l-Awtorità tal-Artijiet u issa ħadet post l-iskema preċedenti waqt li intenzjonata biex tnaqqas id-diffikultajiet li kienu qed jiffaċċjaw il-familji li jkollhom jifdu ċens li jkun se jagħlaq. Għana gvern li huwa viċin il-familji Maltin u Għawċin. U l-familji Maltin u Għawċin ikellmuna dwar diffikultajiet li jkunu għaddejjin minnhom u aħna nobbligu li nipprovdu soluzzjoni għal dak id-diffikultajiet. Josef Aġus, Chief Estate Management fiħdan l-Awtorità tal-Artijiet spjega li din l-iskema kienet maqsuma fi 3 kategoriji: dik residenzi ordinarji, proprjetà residenzjali, iżda li mhix ir-residenza primarja bħal villeġġatura jew residenzi l-intirtu, kif ukoll siti li jkunu żviluppati f'numru ta' residenzi. Permezz ta' din l-iskema issa wieħed se jkun jaf mill-ewwel is-somma li jrid iħallas biex jifdi tali ċens għax dawn ġew stabiliti f'tabelli li jindikaw l-ammont massimu pagabbli. Minn barra hekk, fil-każ ta' proprjetà li qed tiġi żviluppata f'diversi units residenzjali, issa se jkun possibbli li ssir applikazzjoni waħda biex jinfeda ċens fuq il-blokka kollha u għalhekk se tkun qed tonqos il-burokrazija, jitħaffef il-proċess u s-sidin il-ġodda ma jsibux ma' wiċċhom spiża oħra wara li jidħlu fil-pussess tal-proprjetà. Din l-iskema tapplika wkoll għal dawk li ċens diġà magħluq fejn issa għandhom il-possibilità jħallsu sena ċens u japplikaw għaliha. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet Robert Vella qal li d-differenza bejn din l-iskema u dik ta' qabilha hi li fiha proċess aktar maġġel bi prezzijiet ta' fidi aktar ġusti, ċerti u raġonevoli flimkien ma' żliet estiżi għal firxa sħiħa ta' applikanti. Din l-iskema differenza ta' qabel da mhux biss residenzi ordinarji, imma anke dawk li għandhom summer residence li forsi wirtu xi proprjetà u ma jgħodux fiha, hija maqsuma fi 3 kategoriji u kull kategorija tagħti soluzzjoni lil kulħadd.